Kull min is-sibt filgħodu ddaħħal il-Belt Valletta ntlaqa minn atmosfera kolorita kif persuni ta' kull età ngħaqdu flimkien biex iwasslu messaġġ ta' ugwaljanza permezz ta' sfin. L-attività Dancing with Pride saret bħala parti mill-preparazzjonijiet għal Europride ta' din is-sena li se ssir fil-kapitali Maltija. Fost baħar ta' kuluri numru kbir ta' persuni naqdu mal-folla biex jitalmu z-zifna tal-Europride ta' din is-sena, zifna li qed issir ma' kanzunetta tal-kantanta Christina Aguilera. Bil-Europride li se ssir f'Settembru l-pajjiż irid jikkommetti ruħu li jsiru riformi sabiex jitkattar is-sens ta' ugwaljanza, dan apparti li jitkissru l-istereotipi. Settembru se jkun mimli daqs bajda bl-attivitajiet relatati mal-Europride fejn fost l-oħrajn se jsir kunċert fuq il-fosos tal-Furjana bl-artista ewlenija se tkun il-kantanta ta' fama internazzjonali Christina Aguilera biex imbagħad il-qofol tal-Europride jintlaħaq bħal kull sena permezz tal-Pride March li għalih jattendu eluf ta' persuni li joħonqu t-toroq tal-Belt Valletta.